Deborah u Jonathan mit-tim ta' Xarabank ikomplu jduru aktar djar Maltin. Immorru fid-dar ta' Gina u John f'Ħażabbar. Bonġu! Il-lallu xandkom għaw! Gina u John ilhom li bdew iżejnu minn Ottubru. Il-forsu għax għandek ħafna affarijiet, nizzel, il-kaxxi tippreparu. U bir-raġun jibdew minn Ottubru, araw naqra kemm hawn dekorazzjonijiet. Is-soqfa, it-taraċ, il-ħitan, il-kċina. Morna l-Kanada fi żmien il-Christmas għand oħti u ma siġra kellha l-ismijiet hekk u jien qed tilha daw x'inhuma qalt li hawnhekk hawn l-eżanza qalt li nagħmluhom il-familja. Allura kollha qegħdin hemmhekk bl-ismijiet tara. Din is-siġra tal-miliet tisfen u tkanta. U hawn anke l-Father Christmas qed jitħajjar jisfen. U min jitla mal-amara, min jiexel ix-xema. Dan il-Father Christmas għamluh John u Gina flimkien. Zidnilu waħda s-sena, zidnilu waħda miegħu, għal ma jiddaqx waħdu. Dakla bil-wajer un bil-fon ġo fih. Niskopru li John u Gina tarsu propju fjum il-miliet. Tarrasna fil-miliet. U żewwiġna fl-ewwel tas-sena, mhux tal-istess sena, 4 snin wara ma fl-ewwel tas-sena. Mill-imħabba ta' John u Gina għad-dar ta' Franz Buzutti f'Ħar Tarxin. Hello! All right? Fid-dar ta' Franz għaw mill-inqas 8 prasepji differenti. Dan huwa magħmul bil-filter tas-sigaretti. Dan kien l-ewwel bambin li qatt qala Franz. Tiegħi żgur għax dan meta kont immur il-mużew. Bajt nerfu qatt nozzu dal-bambin. Il-ġvilu għandek Memmentu kelli 7 snin. Dan il-presepju Franz għamlu mit-tappiet tas-sufra. Dan mit-skuk tas-siġar. U dan il-presepju minn kalendarju użat. Dan presepju ġo monitor ta' kompjuter. Sibtu barra u ġbart weddadnu qiegħed barra asħaq sawa. U mbagħad daqmet presepju. U dan ġo frame. Qabel ma nitilqu, Franz jera kultawna praspura li ġratlu. Qed ngħid praspura u kultant kont irrabjat għaliha, kelli t-tifel u kellu tank minn daw tal-gwerra qabel jisparaw bil-lasktu. Jisparaw bil-tank u sibna infarkin kollha. Mbagħad x'inti tagħmel u Mill-praspar ta' Franz għat-tiżjien ta' John Colejro f'Ħażabbar. Nibdew induru d-dekorazzjonijiet. Araw din is-siġra tal-miliet kemm hi oriġinali. U kemm hawn affarijiet idoqqu jiċċaqalqu hawn. Qed tinnotaw li hawn il-bubbles niżlin. Eva John għandu magna apposta li tagħmel il-bubbles fid-dar. Bżiżaq tas-sapu u hemm apparazzo li jibqa' nieżel. Għamlu r-raġel ġifieri. Għamlu r-raġel tiegħi. Dawn it-tapestries ħadmithom kollha l-mara ta' John. Imma l-aktar ħaġa l-qalb il-familja Colejro huwa dan il-presepju mekkanizzat li għamel John stess. Meta tiltaqa' ma' xi ħaġa, pereżempju xi ġugarell li tista' xtek ma tarmi xejn tipprova tużhom ukoll. Iva, ġeli kollhom xi gerijiet li niġib bżonnhom. U f'dan il-presepju anka jisbaħ u jidlam. Ara dalam bħalissa naraw il-qamar u l-istilel u ġvera.
ngħid nippreferi nonfoq għall-presepju milli biex nikol. Immorru ħalaxa fid-dar ta' Peter Paul Brinkat. Peter Paul għandu l-fuq minn 72 Santa Claus differenti f'din id-dar. Tiskanta minn dawn il-Father Christmasijiet kollha, il-favorit ta' Peter Paul huwa dan id-daqsxejn ta' presepju. Do, kientu li xaħat mitfall ta' ħoti ma nufx minn minnhom, u jiet tal-qalbi da' presepju hekk żgħir. U qabel nitilqu Lucia Peter Paul tirrakuntalna praspura ħelwa. Jien dejjem nagħmel xi paspura, darba bistilhom ta' Father Christmas hawnhekk kellna mejda hawnhekk konna qegħdin nieklu u biex nikkummedja tajjart il-mejda u tajjart il-plattib kullu. Mit-tiżjin ta' Peter Paul għal presepju mekkanizzat fil-gallerija ta' Charles Cassar. Qegħdin ħalluqa u mit-triq qed naraw il-presepju mekkanizzat li għamel Charles Cassar fuq il-bejt. Dan il-presepju kollox jiċċaqlaq, anke l-istilla.